Kollox jinsab lest biex wara snin twal ta' preparamenti u investimenti kbar għada il-Belt Kapitali Valletta tiġi nkurunata bħala l-Belt Kulturali Ewropea l-2018. Il-Fondazzjoni 2018 qed tistma' li għal dan l-avveniment storiku aktar minn 80,000 ruħ mistennija joħonqu il-Belt Valletta għal ftuħ ta' din il-ġraja storika li se tagħmel lil Maltin aktar kburin li huma ċittadini tal-Belt Valletta. Fil-Belt Valletta dejn l-aħħar preparamenti biex tul il-jum tas-Sibt tingħata bidu għal Valletta 2018 permezz ta' serata li ser tieħu madwar 10 sigħat u li fija ser jieħdu sehem madwar 1000 artist u 500 tekniku, kif ukoll ser jattendu madwar 80 delegazzjoni Ewropea u 30 ġurnalist internazzjonali. Kollox jibda fil-5 ta' wara nofsinhar f'Dar il-Mediterran għal konferenzi b'ċerimonja uffiċjali indirizzata mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. L-ispettaklu jissokta fit-toroq tal-Belt Valletta b'mod partikolari fl-4 pjazzez ewlenin dik ta' Pjazza Tritoni inawgurata fl-aħħar jiem, Pjazza Kastilja, San Ġwan quddiem il-Kon Katedral u Pjazza San Giorgio. Id-direttur loġistiku ta' Valletta 2018 Sandro Kiċer ta' bosta dettalji dwar l-avvenimenti li se jittellgħu is-Sibt filgħaxija. Shows kollha huma 20 minuta u ħajirrepetu ruhom kull siegħa. Sewwa ġifieri jibdew fis-7, 8, 9, 10, 11. Dawk il-nies tal-pubbliku ġenerali li jrid jara l-4 shows ma jistax jiġi iktar tard mit-8 għaliex għandek 4 sigħat biex tara x-shows kollha. Iżda parti fl-4 pjazzet ser ikun hemm spettaklu sħiħ tul it-toroq fejn anke l-passaġġ tan-nies jimxu ser ikun wieħed ikkontrollat u bid-direzzjonijiet għal iżjed organizzazzjoni. Dħul ħajsir biss minn Bib il-Belt, il-ħruġ ħajsir biss minn Triq Ġrol Mukassar għal dawk in-nies li ħajeħtlu bit-trasport pubbliku jew bil-karozza privata tagħhom. Dawk in-nies li ħajażlu biex jiġu b'mezzi tal-baħar, jiġifieri jew min-naħa tal-Kottonera jew min-naħa ta' Taslima, dawk ovvjament jitilgħu jinżlu mit-toroq laterali tal-belt. Is-sigurtà fil-Belt Valletta ser tkun waħda stretta u b'koordinazzjoni bejn il-forzi tas-sigurtà kollha. Ukoll toroq li ħajġu magħluqin barriers tal-konkrit, ġifieri mhux qed ngħidlek biex imbeżza, qed ngħidlek anzi biex inserraħ ras in-nies. Pulizija fit-toroq u dak il-miżuri ta' sigurtà li jittieħdu dejjem ġifieri meta jkun hawn daw it-tip ta' avvenimenti ġewwa il-Belt Valletta. Is-Sur Kiċer appella wkoll biex kull min beħsibu jerħila lejn il-Belt Valletta jaħseb kmieni u juża it-trasport pubbliku. Il-trasport pubbliku biss ħajibqa' dieħel l-iktar viċin tal-Belt Valletta li wasal fejn il-Monument tal-Gwerra. Wara l-5 traffiku kollu ħajitwaqqaf fejn il-bib tal-bombi. Ġifieri nappellaw kemm jista' jkun biex in-nies jużaw it-trasport pubbliku. F'kull eventwalità ser ikun hemm diversi ambulanzi u kliniċi madwar il-Belt Valletta, kif ukoll mal-150 uffiċjal tal-Fondazzjoni Valletta 2018 ser ikunu qed iduru madwar il-belt sabiex jgħinu lil kull min jeħtieġ l-għajnuna.